Bħal George irridu naraw li t-talenti li Alla jagħtina nużawhom biex inferħu ngħinu lil min ikun fil-bżonn. Dan kien il-messaġġ tal-Arċipriet il-Kanunku Karm Busuttil matul l-omelija e kif fil-Knisja Kolleġjata tal-Birgu iddedikata lil San Lawrenz ingħatat l-aħħar tislima lil George Agius, magħruf aħjar bħala George tal-Mużew. U miet it-tnejn filgħaxija fl-età ta' 94 sena bil-quddiesa tmexxiet mill-Arċisqof Monsinjur Charles J. Xikluna. Dunkarm qal li mhux tabxejn lil poplu Malti Wawċi tat-titlu tal-annej tal-mulej lil George għax minkejja lejja fiżika tal-aħħar snin xorta kien iżur lil marit u l-batut biex banja ħelwa iwassal messaġġ ta' tama. George tal-Mużew abda lil Ġesu meta qallu kont marit u ġejt iżurni u sal-aħħar jiem ta' ħajtu fir-residenza San Vincenz de Paul baqa' jara li jitfad bis-sima fuq wiċċ l-anzjani u anke l-ħaddiema. Preżenti għaċ-ċelebrazzjoni ta' ħajja George Agius kien hemm diversi rappreżentanti miż-żewġ naħat tal-Kamra, fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, preżenti wkoll is-Sindku, konsillieri lokali u rappreżentanti tal-aqdiet lokali.